It-tlieta ġiet inawgurata t-tieni tugboat minn flotta ta' tlieta ġodda bl-isem ta' Vittorjosa taħt il-forti ta' Sant'Angelo fil-Birgu. Din il-flotta ta' tugboats hija magħmra b'faċilitajiet li jaqdu l-bżonnijiet tal-portijiet Maltin. Dawn it-tugboats għandhom il-faċilità li jitfgħu n-nirien kif ukoll jassistu vapuri kbar. Il-Vittorjosa hija mibnija t-Turkija u kapaċi taħdem anki f'kundizzjonijiet tal-baħar diffiċli fil-waqt li anki tassisti super yachts. Iċ-chairperson ta' TAG Malta Mario Mizzi waqt l-indirizz tiegħu għal din il-lanċa tal-Irmonk se tkun ukoll għall-assistenza waqt emerġenzi kull ħin tal-ġurnata. Fl-eluq tal-attività saret berik ta' din il-lanċa mill-arċipriet il-kanonku Duncan Busuttil fil-waqt li wara kif inhi tradizzjoni infaqa fl-ixkun tax-xampanja mad-dajsa tal-Irmonk li se tkun se tibda tbaħħar fil-portijiet tagħna. Dan investiment isegwi investimenti kbar li jagħmlu gvernijiet preċedenti sabiex TAG Malta tkompli jissaħħaħ l-operat tagħha.